Inti darba Santu Wistin spjega lilu nnifsu bħala Isqof, imma jien se napplika anke għal presbiterat, is-saċerdozju ministerjali. Jiena magħkom, jien nisrani. Għalikom jiena raj. U f'din il-ġurnata nixtieq nirringrazzja lil Alla flimkien magħkom għax jien nisrani magħkom. Imma mbagħad nirringrazzjah għaliex tani grazzja kbira li nkun nista' inservi naqdi lill-poplu tiegħu. U allura l-ewwel nixtieq nirringrazzja lill-mulej magħkom għal dak li rċevejna bħala nsara. Ħanajda b'mod negattiv uti. Kieku jiena għamilt l-emejjel kollha tal-Ministeru u ma ħallejtx il-ħajja nisranija tikber ġo fija ma nkun ħadd xejn. Kibret ġewwa fija għaliex il-mulej tani l-grazzja li jiena nisrani, Kristjan. Nixtieq nirringrazzjah għall-magħmudija li tani permezz tal-ġenituri. Hemmhekk kien hemm ngħidula l-inabitazzjoni tat-Trinità Qaddisa, Missier, Iben u Spiritu Santu. Li mxew f'ħajti pass pass. Ovvjament, meta tajthom il-permess, mhux hekk? Għax bil-permess tagħna jistgħu jaħdmu ġewwa fina. U f'dak il-mument ħaġa tal-għaġeb. Bħalma jgħidilna San Pawl, il-mulej lili midneb ma niswa xejn, adottani bħala ibnu. Ma ddejjaqx, isejjaħli ibnu. Kull wieħed u waħda minna. It-tieni ħaġa bħala nisrani nixtieq nirringrazzjah għalkemm il-darba mort midneb quddiem il-missier. U l-missier kull darba reġa' għannaqni ftakru fl-Iben il-ħani u reġa' tani id-dinjità kollha li tani fil-bidu. Ma naqqas xejn. U nixtieq nirringrazzjah u intkom miegħi. U nixtieq nirringrazzjah meta permezz tal-Ewkaristija il-mulej daħal ġewwa fija. U dawk il-grazzi li aħna rċevejna bħala umanità f'dak il-mument għax aċċettajtu ġewwa fija saru tiegħi. Dik tfisser l-Ewkaristija qed ngħidlu mulej, issa jien qed ngħidlek, idħol ġewwa fija mulej. Bil-grazzi kollha li inti lajtilna. Dan hu li nixtieq nirringrazzjah lil Alla l-imbierek talli għamilni nisrani qabel ma għamilni presbiteru. Imma Alla l-imbierek fl-imħabba tiegħu dawn il-grazzi li hu minn dejjem rid jagħtina noqgħod nirraġuna jien ta' tiddejqux tirraġunaw hekk biex taħsbu iktar fil-fond. Qal imma jiena l-grazzi rrid nagħtihomlhom
Imma dawn il-bnedmin jekk ikollhom għajnuniet permezz tas-sensi tagħhom jaraw, jisimgħu, iktar se jifhmu li l-grazzja dieħla ġo fihom, dak huma s-sagramenti. Għalhekk saru. Il-qofol tas-sagramenti huwa sinjal għalhekk il-Papa Franġisku jgħidilna jekk tgħixhom minn barra ma jagħmlulek xejn ġewwa. Irrid ikollok dik li ngħidula relazzjoni ma' Ġesu biex kull ma tgħix bħala sagrament jidħol ġewwa fik u jkun jista' jimlik bil-grazzja tiegħu. Mela dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa la darba għamel sakramenti. X'kellu bżonn? Xi ħadd li amministru. Kif jista' jagħtina s-sakramenti jekk ma jkunx hemm xi ħadd li amministru? Hemm daħal il-Ministeru Saċerdotali. Hemm daħal il-Ministeru Saċerdotali. Il-mulej għażel lili, għażel xi ħudd minna biex permezz tagħhom il-grazzja tingħata noħdu aħna l-ewwel, imma tingħata lilkom bħala grazzja li tistgħu tifhmuha iktar. Xi jfisser? Dan huwa is-saċerdozju ministerjali li jiena rċevejt 50 sena ilu. Xi jfisser? Li d-dinjetà mhijiex tiegħi. Id-dinjetà hija tagħkom, tal-poplu li jien irrid inservi. Għandi d-dinjetà għax inservikom. Waħda mill-problemi li jista' jkollna bħala saċerdoti għax aħna umani li naħseb li d-dinjetà hija tiegħi personali. Hemmhekk nibda nitfixkel ħuti. Meta ma nifhimx li intkom il-qofol il-għajn ta' kull dinjetà. It-tieni, x'inhu aħna biss medjaturi ta' dawn il-grazzi. Il-preżenza tiegħi bħala saċerdot tista' jew tgħin jew tfixkel il-grazzja li tidħol ġewwa fina. Din ir-responsabbiltà tagħna li jien nagħmel minn kollox biex jiena ma nidirx, rrid nidher, biex jiena ma nidirx, biex jidher biss il-mulej u permezz tiegħu il-grazzja tiegħu. U dan kollu jsir f'konsagrazzjoni totali ħuti. Il-mulej qabel ma għażilni biex jien nagħmel l-Ewkaristija, l-ewwel ikkonsagrani. Kull saċerdot huwa kkonsagrat totalment, l-ewwel ikun tal-mulej. Imbagħad il-mulej użawha jista' jużah. Fil-każ tiegħi ħuti, il-mulej ta' 21 sena tani l-grazzja li diġà nikkonsagra ruħi lill-Alla permezz tal-professjoni solenni. Ta' 21 sena lill-mulej għadlu mulej. Il-futur issa mhux tiegħi, issa tiegħek. U kelma li kont nuża u għadni nuża llum hija użani mulej. Użani kif trid int mulej. Għax hemmhekk il-ministeru tiegħi ma jkunx tiegħi imma jkun ta' Alla l-imbierek. Ħanaraw niftakru ftit. Fl-ewwel lezzjoni. L-ewwel lezzjoni tiftakru l-istorja ta' Mosè, kollox sabiħa. U Mosè ġie magħżul. U l-kelma li permezz tagħha beda jaqdi l-ministeru tiegħu kien jiena hu bagħtni għandkom. Saċerdot irid jiftakara dejjem ħuti. Għax inkella s-saċerdozju jsir tiegħu. Jekk ma jiftakarx permezz tat-talb u r-ratta ħajr, u bagħtni jiena tiegħu, kollox tiegħu, dak li jiena nagħmel.
U allura hekk f'dik is-silta naħseb li għandna xi affarijiet. L-ewwel nett, l-istaġib ta' Mosè. Tafu li parti importanti mill-fidi tagħna ħuti mhux tibis ta' meta nibqa' nistaġeb. Jiena eben Alla, bint Alla, possibbli. Hemmhekk hu. Ġesu meta lija, possibbli, hemmhekk hu. Jiena presbiteru. Possibbli, hemmhekk hu. Fil-mument li ma nibqax nistaġeb, kollox jibda jaqa' u jsir tiegħi ħuti. U hemmhekk ma nkunx nista' ngħidha bħalma qal Mosè, jiena hu bagħtni għandkom. Nibda ngħid jiena ġejt għandkom, mhux jiena hu bagħtni għandkom ħin. U biex tagħmel dan, il-mulej kien jaf x'qawwa tagħna. U kien jaf kemm hija tentazzjoni kbira. Kull qawwa ta' din id-dinja, anke dik spiritwali, hija dejjem tentazzjoni ta' supervja. Minflok ma ngħid jiena hu bagħtni għandkom, jiena rrid ngħid dak il-kelma li tiftakru Ġesu kif iddeskriva lilu nnifsu, jien ta' qalb ħelwa u umli. Dak bagħtni għandhom. Jekk in-nies ma jarawx kif ikunu jafu li jiena qiegħed nintbagħat minn dak li hu ta' qalb ħelwa u umli, imma dik tfisser ġlieda ħuti ta' fina lkoll u aħna s-saċerdoti kontinwament għax għandna s-supervja u l-egoizmu qiegħed f'kulħadd imma li jfixkilna. Allura x'għamel Ġesu? Ħasser riġlejn l-apostli. Ma tistax tifridhom. Jien fuq l-Ewkaristija ħaġa kbira bħal din ma niftakarx li Ġesu qabel l-Ewkaristija ħassilhom riġlejhom. Dak l-attitudni, mhux importanti ħassilhom riġlejhom, l-attitudni hi li dawk li hemm quddiemek titmur ħafna umiltà. U hemm prezz. U l-prezz x'inhu? Naħseb il-prezz huwa dak li ħallas Ġwanni l-Battista. Jeħtieġ li hu jikber ma waqafx hemm u jien niċkien. Ma nistax nibqa' jiena li jien u ma niċkienx u ngħidlu ma issa ikber int mulej. Ma nista'. Rrid inħallilu spazju. Fil-Vanġelu tal-lum għandna ħanibda minn hemm tiftakru x'kienet mhux l-ewwel parti ta' dawk li mietu, it-tieni parti l-parabola l-qasira. U hemmhekk għandna kollox ħansemmi. Meta Alla tiftakru għalhekk importanti l-kelma t'Alla. Alla lill-Abraham meta daħal fl-istorja tal-bniedem, il-kelma tiegħu lill-Abraham kienet jiena nqaddes lilek, imbierek lilek, ma waqafx hemm. Biex permezz tiegħek jitqazzu l-ġnus kollha. Qed tifhmu tix responsabbiltà aħna għandna bħala Knisja. Aħna rridu nitqazzu, imma mbagħad għandna missjoni biex permezz tagħna id-dinja ta' madwarna titqaddes. Dawk li Alla ma jistax ikellimhom għax forsi mhumiex miftuħin għal mulej, irid ikellimhom permezz tagħna. Din il-missjoni. U allura x'inhi hija x'ngħidlek ir-responsabbiltà tal-Knisja anki f'pajjiżna hija li tkun Knisja missjonarja. Mhux li tibgħat il-missjonarji, li tkun missjonarja f'pajjiżna. Għandna bżonn ħut. Għandna bżonn ma' kull nisrani li tkun hekk. U l-aħħar żewġ kelmiet. Mela, x'inhi l-missjoni tas-saċerdot? Ftakru f'dik il-parabola. Tiftakru Alla, insomma, dak is-Sinjur kien se jeqret lil dak il-xitla tiegħu. Min qabeż għalih? Il-qaddej. Is-saċerdot, il-qaddej huwa dak li għandu l-missjoni li jitlob għall-Knisja.
għandu l-missjoni, kultant jgħidilna jismakom iktar, mu veru xejn. Il-mulej lilna iridna aħna li tolbu għal-poplu tiegħu. Iridna missjoni importanti mhux biss nagħtuhom, imma it-tieni ħaġa tiftakru ma qalx biss isma' li jiena se nagħmel hekk, imma qal imma mhux se ngħid naqbes għaliha ħalli hekk. Tiftakru kemm ħelwa. Irrid nagħtiha id-demel, irrid u nagħmel dik madwara. Dak il-dak tas-saċerdoti li ju irrid jagħti ippermettu l-kelma ta' imma għal minu fl-għaliq l-iktar ħaġa importanti huwa d-demel mingħajr ma jikber xejn. Għalina l-iktar importanti, permettu li ma niddejjax, id-demel għalina huwa l-Ewkaristija. L-Ewkaristija hija l-għajn u l-quċċat ta' kull isem. Għalhekk poġġejna it-tieni lezzjoni hija hekk. U jiena hekk provajt naqsam magħkom dawn il-sibijiet ta' dawn kollha ħuti. Jiena xtaqt li ngħid żewġ kelm istaġbu bihom is-sal mhux inażiltu. Mhux se nagħmlu kollu, is-sal responsorjali. Bierek ruħ tiegħi il-mulej. Inaqdu miegħi taħi fl-ispirtu ħin. La tinsiex il-ġid kollu li għamillek, li għamel miegħi. U forsi l-iktar ħaġa li jaħfer ħtijietek kollha. Iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Din hija l-imħabba ta' Alla l-Missier li aħna qed nistqarru hawnhekk.